Is-sindku tal-imsida Clifton Green ma tkellem dwar in-nuqqas ta' servizz sa' residenti partikolarment dawk li joqogħdu tal-qroq u swatar. Semma wkoll il-problemi li qed isibu l-istudenti Għawċin minħabba nuqqas ta' koordinament bejn il-Gozo Channel u l-Arriva. Is-sindku ta' Pembroke Joe Zammi tkellem dwar il-Park and Ride li sar f'Pembroke li ma żvilupp sar mingħajr ebda studju dwar l-impatt ambjentali. Irene Borch, rappreżentanta tal-Partit Laburista f'Taġorni tkellmet dwar id-diffikultajiet li qed jiffaċċjaw ir-residenti minħabba tneħħija tar-rotta tal-linja li kien hemm qabel. Is-sindku ta' Taxbiex Antoinette Vassallo qalet li wara li l-Kunsill irnexxielu jikkonvinċi lill-awtoritajiet biex jinkludu rotta tal-linja li tgħaddi minn din il-lokalità issa tneħħiet. L-istess ġara fil-Gżira fejn twaqqfet ir-rotta li tgħaddi minn triq Rudarġan bir-residenti li joqogħdu ħdejn l-Università qed ikollhom jimxu 20 minuta biex jaqbdu karozza tal-linja. Is-sindku tal-Gżira Chris Bonnet qal li għalkemm Transport Malta qed twiegħed li se tindirizza s-sitwazzjoni billi jdaħħlu rotot ġodda mhux qed tagħti data ta' meta dan se jseħħ. Il-kelliem ewlien Laburista Joe Sammu akkuża lill-Ministeru ta' Hostingat u lit-Transport Malta b'nuqqas ta' koordinament u li jimxu b'management by crisis. Il-kelliem ewlieni għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo saħaq li r-rotot għandhom ikunu hemm mal-ħtiġijiet ta' residenti u mhux aċċettabbli li jkollok persuni li jħossuhom priġuniera f'darhom minħabba servizz batut ta' trasport pubbliku.